X'inhi t-teoloġija? It-teoloġija hija ir-riflessjoni li jista' jagħmel il-bniedem dwar Alla u dak kollu li għandu x'jaqsam ma' Alla. Ħafna sekli ilu kien hemm qaddis kbir u għaref, Duttur tal-Knisja Sant Anselmu ta' Canterbury li qal it-teoloġija hija l-fidi li qiegħda tfittex raġuni. Fides querens intellectum, naqra tqila bil-Latin, bl-Ingliż faith seeking understanding, il-fidi li tipprova tifhem. Allora l-intellett, il-moħħ tal-bniedem li qed jipprova jifhem xi ftit min huwa Alla, min huwa Ġesu Kristu. Il-misteri kbar li Alla rid jurina meta nitkellmu dwar rivelazzjoni, Alla li juri ruħu, li jimmanifesta ruħu lil bnedmin. Issa it-teoloġija għandha ħafna oqsma, għax it-teoloġija ma' żmien żviluppat ħafna u it-teoloġija mhijiex biss dwar Alla u t-Trinità, jew dwar Kristu u Ommu Marija, jew dwar il-Knisja, jew dwar is-sagramenti, jew dwar il-bniedem, imma it-teoloġija tipprova tkun rilevanti. Ġifieri għandha messaġġ xi twassal lill-bniedem tal-lum f'tant u tant ċirkostanzi tal-ħajja. Allura dak li nistudjaw u li nirriflettu dwaru fit-teoloġija mhux biss xi ħaġa li hemm min jgħidlek kemm flajru, kemm astratta, le. It-teoloġija huwa dak l-isforz uman, l-isforz ta' bnedmin bħalna. Anki fid-dawl tal-kelma t'Alla, fid-dawl tat-tradizzjoni, ġifieri it-tagħlim tal-Knisja tul is-sekli, permezz tal-papiet, permezz tal-konċilji, permezz ta' ħafna qaddisin, permezz ta' kittieba spiritwali, permezz ta' teoloġi. Din ir-riflessjoni kollha allura dwar ħafna oqsma tixħed dawl fuq il-ħajja tal-bniedem illum. Il-problemi, is-sitwazzjonijiet li nsibu ma' wiċċna kuljum. Allora t-teoloġija titratta anki suġġetti bħal pereżempju ir-riflessjoni dwar kif nisrani, kif bniedem jista' jkun pereżempju ekonomista tajjeb, jista' jkun politiku tajjeb. It-teoloġija wkoll titkellem dwar l-ambjent, titkellem dwar il-ħajja umana, dwar ċertu għażliet li l-bniedem jagħmel fil-ħajja ta' żwieġ, fil-ħajja tiegħu, fil-ħajja morali ngħidu, ġifieri d-deċiżjoni li wieħed jieħu biex ikun nisrani aħjar, biex ikun dixxiplu aħjar tal-mulej. U għalhekk it-teoloġija mhix xi ħaġa l-bogħod minnha, xi ħaġa li jagħmluha l-orrif jew it-teoloġi, imma t-teoloġija hija wkoll riflessjoni li hija wkoll għalik u għal tant bnedmin oħrajn li qegħdin jippruvaw jifhmu aħjar min huwa Alla u x'inhi l-Knisja u kif il-messaġġ ta' Alla permezz tal-Knisja għandu rilevanza, għandu tifsira għalik illum.